5 snin ilu l-Gvern Laburista nieda pjan biex jagħmel it-toroq kollha ta' Malta fuq medda ta' 7 snin. Illum meta fadal sentejn għatem 2 minn kull 3 toroq illi għadhom qed jistennew imqarkisja tarmak. Saru terz, fadal 2 terz u biħsebna nkompluhom fi żmien li ġej. U waqt li l-pajjiż qed jistenna dan ix-xogħol isir jidher li lanqas il-proġetti li saru sa issa ma jsolvu xejn mill-problemi ta' traffiku u l-konġestjoni tal-karozzi. Bil-Ministru jispiċċa jgħid li l-festi huma l-kaġun li qed iwasslu għat-traffiku f'pajjiżna. Il-pajjiż qed jiddeċiedi jekk it-turisti x'għandhom u l-Maltin x'għandhom il-festi jew inkella m'għandhomx il-festi li dejjem jgħixu fl-aħħar 50-60 sena. Intant il-Ministru Aron Farrugia li ftit tax-xhur ilu ħamen idejn Ian Borg ir-responsabilità tat-toroq ta' pajjiżna mhux qalbu maqtuha li fl-24 xahar li ġejjin isiru it-toroq kollha li fadal. Fiduċjuż li fis-sentejn li fadal listu żewġ terzi ta' toroq ta' Malta. Do our very best. Mistoqsi x'kien li wassal biex ix-xogħol waqa' daqstant lura il-Ministru qal li dan kien kawża tal-pandemija. Waqt il-COVID, kif spjegajt anki f'dil press conference, kien hemm supply chain issues ta' ħaddiema wkoll li bħal kull industrija oħra kien hemm il-problemi tagħha. Ix-xogħlijiet fit-toroq ta' spiss kienu suġġett ta' kritika mhux biss mill-eluf ta' sewwieqa li kważi ma' kull traġitt li jagħmlu isibu xi triq magħluqa jew maqluqa, imma wkoll mill-operaturi fil-qasam turistiku bil-President tal-MHRA Tony Zara fl-aħħar jiem qal li traffiku ma jispiċċa qatt u l-kaos minħabba x-xogħlijiet qed jagħmlu ħsara kbira lit-turiżmu. Madankollu meta Net News staqsa lill-Ministru x'jaħseb dwar dan u sempliċement qalilna li x-xogħol irid isir. Ironikament, ftit minuti biss qabel ma staqsejna lill-Ministru dwar l-ippjanar, l-eks mexxej Laburista Alfred Sant kiteb fuq Facebook dwar it-taħwit fit-toroq u li hawn wisq xogħlijiet għaddejjin f'daqqa li mhux biss qed joħolqu frustrazzjoni kbira imma li spiss jinbdew u jitħallew nofs leħja. Inti sodisfatt bil-pjanar ġifieri li qed isir? Nemmen li ħankomplu naħdmu ħa tajjeb. Fl-aħħar snin kienu wkoll bosta toroq li saru u kif tlestew reġgħu inqalgħu, uħud minnhom għal darba darbtejn. Toroq illi jsiru u wara xahar jew xahar jerġgħu tinqalgħu għax ikun hemm bżonn isir xi ħaġa oħra. Mhux każ, il-koordinazzjoni ssir. Bil-Ministru Farrugia jinsisti li dak kollu li qed isir fit-toroq ta' Malta u Għawdex qed isir bi ppjanar tajjeb.